Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Xi ġmieli konna fi żmien il-miliet u x'vera, id-dawl tep-tep, id-djar u t-toroq imżejnin għall-miliet, indoqqu l-għanjiet tal-miliet u l-kċina brieħa tfuq tal-ikel tradizzjonali tal-miliet. Kollox huwa maġiku fi żmien il-miliet. Arawa miktuba l-kelma miliet, kemm sabiħa M, I, L, I, u D, miliet. Rajtu għadi l-ittra tawn il-I, l-ittra I, nikdbuha billi naqdu l-ittri I u E f'daqqa. Iżda meta naqduhom flimkien dawn jieħdu l-ħosta I twila. I. Ejja ngħiduha flimkien. I. Insibuha fil-kliem bħal miliet u bieb. Zizu u baba qed jammiraw il-kartolini sbieħ li jagħmlu għal da żmien. Fuq kull kartolina hemm miktub messaġġ sabiħ. Baba tipponta lejn l-iktar kelma importanti, il-kelma miliet. Qed taraw dawk iż-żewġ ittri fin-nofs, I u E. Meta dawn iż-żewġ ittri jiġu flimkien isiru ħaġa waħda. Ngħidu ħoss wieħed twil. I, miliet. Ippruvaw jgħidu għamana. Miliet. Ara, wasal Nunu u se jdoqqilna għanja oħra tal-miliet. Din hija olejl ta' skiet. Smajtu għatfall. Anka fil-kelma skiet hemm il-ħoss twil I. Baba qed turihom stampa tal-prasepju mill-ktieb li għandha dwar il-miliet. Ktieb, ukoll fiha littra I. U qed tispjegalhom dwar it-tradizzjoni tal-quddiesa ta' nofs il-lejl. Anka fil-kelma quddiesa insibu dak il-ħoss speċjali ta' littra I. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. D, F, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, G, I, H, I, E. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Jekk Miliet. Skiet.
قديسة مليت سكيت كتيب قديسة Proset tfal! Skoprejna ħoss ġdid illum, il-ħoss I tal-ittra I li nsibuha fil-kelma miliet. Ftakruha. U għal dan iż-żmien tal-miliet hemm żewġ kelmiet oħra importanti ħafna li rridu niftakru, L-ewwel waħda hija rigal u t-tieni hija grazzi. Fil-miliet naqilgħu ir-rigali, imma importanti ħafna li dejjem ngħidu grazzi. Miliet. Miliet. Rigal. Rigal. Grazzi. Grazzi. Niftakru ħbieb, il-miliet huwa żmien ta' tiżjin, ikel tajjeb, mużika u rigali. Imma fuq kollox huwa żmien ukoll ta' ġenerożità, imħabba u li ngħidu grazzi għal dak kollu li għandna. Jien nixtieq ngħid grazzi lilkom tfal tal-li żommuli kumpanija. Narakom tfal, ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.